Sorsi qrib il-Partit Nazzjonalista fid-Dar Ċentrali qalu lil One News li tmexxija mbuttata mill-kap Elix Borg qed tipprova tara kif se ddur tbiddel l-istatut biex l-istess Borg ma jkollux għalfejn iċedi s-siġġu tiegħu f'Tawdex. Dan wara li ġie elett ukoll mit-12 distrett. L-istatut tal-Partit Nazzjonalista f'artiklu numru 116 jgħid ċar li l-kandidat elett fil-Parlament minn żewġ distretti għandu jċedi s-siġġu fejn ġab l-inqas persentaġġ tal-voti, fil-każ ta' Elix Borg u 13 distrett minn fejn joriġina. Imqabbel mal-kwota ta' 13 distrett Tawdex, Elix Borg ġab l-inqas persentaġġ hawnhekk. Il-persentaġġ tiegħu skont il-kwota fit-12 distrett huwa ogħla. U fatt magħruf li Borg ma jridx iċedi Għawdex u qed jimbotta lis-Segretarju Ġenerali Charles Bonello biex isib loophole u jara kif se jdur mas-sitwazzjoni. Jidher li issa jrid ibiddel l-istatut iżda s-sorsi li tkellmu ma' One News qalu li kien hemm min intebaħ bil-manuvri u kixef mal-midja li Elix Borg irid bilforsi ċedi s-siġġu tiegħu fuq Għawdex. Ġibdulu t-tapit minn taħt saqaħ kif indunawx qed jiġri anke f'dawn is-sigħat fl-istamperija għalinna s-sors li żied li xi ħadd lablab u l-midja esponiet dan il-fatt. Dan ir-rapport li Elix Borg se jkollu jċedi d-distrett Tawdex dejjaq mhux ftit li tmexxija nazzjonalista li issa jekk biddel l-istatut tkun kostretta tikxef idea. Fost dawn kien hemm l-eks kap nazzjonalista Adrian Delija li spiċċa rabat lil Elix Borg biex jimxi mal-istatut tal-partit u allura jkollu jċedi s-siġġu Tawdex la darba hemmhekk ġab l-inqas persentaġġ tal-voti. Delija għamel dan permezz ta' kumment li ħalla fil-midja soċjali fuq rapport tal-Malta Today li qal li hemm ambigwità fl-istatut. Minkejja dan Delija kien pronti reaġixxa u qalilhom li m'hemm l-ebda ambigwità għax l-Istatut Nazzjonalista jgħid ċaru tont li l-kandidat elett fil-Parlament minn żewġ distretti għandu jċedi s-siġġu fejn ġab l-inqas persentaġġ tal-voti. U fil-każ ta' Elix Borg dan hu 13 distrett għax fit-12 distrett il-persentaġġ li kiseb kien ogħla. F'botta diretta lil Elix Borg u t-tim tiegħu Adrian Delija qalilhom biex ma jħolqu l-ebda inċertezzi anke fid-dawl li tmexxija nazzjonalista qed tipprova tara kif se ddur mar-regoli u tbiddel l-istatut biex Borg ma jkollux għal xiex iċedi Tawdex.